Il-ħamis ittellaw l-14 l-edizzjoni tal-Gozo Tourism Awards. L-għana ta' dawn l-unuri huwa li jirrikonoxxu, jinkoraġixxu u jirringrazzjaw kemm lil-ħaddiema kif ukoll lill-intraprendituri u lill-entitajiet li jkunu eċċellaw fis-settur tat-turiżmu. Attività li fija Ronnie Spiteri li huwa xufier tat-taxi ingħata l-unur tal-ħaddim tas-sena. Francesco Xwiereb ingħata l-unur taż-żagħżugħ tas-sena li jaħdem fit-turiżmu, waqt li Rebecca Bonnici ingħatat l-unur għall-investiment u l-intrapriża f'Għawdex. L-organizzaturi tal-Karnival ta' Għawdex ingħataw l-unur tal-Gozo Niche Achievement. Intant dawn l-unuri ingħataw miċ-Chairman Alfred Gregg flimkien ma' Naomi MacDonald, Joseph W. Psajla u Fabian Etienne. Fost unuri oħra li ingħataw matul is-serata ingħataw wkoll l-unur tal-Lifetime Achievement fit-Turiżmu li ingħata lil Joseph Spiteri minn Tamena Estate għall-investiment u l-kisbiet li akkwista lis-settur tat-turiżmu matul is-snin. Fosthom il-ħolqien tal-impjiegi u tkabbir ekonomiku f'Għawdex. Unur speċjali ta' rikonoxximent ingħata lit-Teatru Astra u Aurora Opera House, waqt li l-unur tal-impenn lejn it-turiżmu f'Għawdex ingħata lill-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. Dawn l-unuri ġew preżentati miċ-Chairman ta' Malta Tourism Authority Gavin Gulija, minn Paul Scicluna, Chairman tal-GTA, kif ukoll mill-Ministru ta' Għawdex.